Ir-responsabbiltà tax-sejjer jiġri mhux fuqna taqa' ma fuqhom. Huma li jafu daqsna li aħna l-maġġoranza, huma għandhom dmir xi wettqu. Diġà qed li l-irġulija kienet titlob il-President li ma jaċċettax l-inkarigu li jkun Prim Ministru. Jiena jgħidu li anke llum għad għandu r-responsabbiltà sħiħa fuqu u fuq sħabu. Irridu huma jipproponu s-soluzzjonijiet għal din is-sitwazzjoni li ġibu huma bidejhom. Huma ħolqu din il-kriżi. Huma rridu jippruvaw isibu s-soluzzjoni għal din il-kriżi. Min-naħa tagħna aħna lesti li nkunu verament responsabbli. Aħna verament Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. Lesti għal kollox. Jekk iridu li dal-pajjiż ikissruh ir-responsabbiltà qiegħda fuqhom. Aħna se nkomplu naqdu dmirna bil-kalma l-ewwel nett. U kellna bżonn il-kalma fil-ġimgħat fil-15 illi għaddew. Uħod minnkom jiftakru l-tnejn fil-lejl li ħadtu t-tnejn jiena ġejt din is-sala inkellem lil-dawk preżenti hawn u ngħidilhom oħodu kalmi. Ħallux is-sentiment, l-emozzjoni tiġri bikom. Jien ma rridx inkun responsabbli għall-lanqas qatra waħda ta' den ta' xi Malti li tixteret bla bżonn. U jekk dan jiġri f'pajjiżna, nittamaw li ma jiġrix, imma jekk dan jiġri, ir-responsabbiltà taqa' fuq min irid iwarrab ir-rieda tal-maġġoranza. Aħna fl-innu tagħna dejjem għedna lesti nċarxlu denna għall-libertà. U l-libertà tfisser li tesprimi l-opinjonijiet tiegħek f'sistema demokratiku u dak l-opinjonijiet jiġu rispettati u jekk inti l-maġġoranza tiġi rispettat bħall-maġġoranza. Ma jistax ikun illi mmorru fil-Parlament u flok ma jgħaddu l-liġijiet li trid il-maġġoranza jgħaddu l-liġijiet li trid il-minoranza. U għaw narġa' naqra il-programm elettorali tagħhom. Paġna 47. Il-Parlament jgħidu. Il-Parlament jibqa' l-post fejn ir-rieda tal-maġġoranza u x-xewqiet tal-minoranza isibu l-espressjoni tagħhom. Il-Parlament jaqdir il-poplu billi kull membru iressa għal kritika tal-minoranza u tal-membri kollha liġijiet li jitfasslu fisem il-maġġoranza. Jitfasslu bil-liġijiet mhux fisem il-maġġoranza imma fisem il-minoranza, dak mhux Parlament demokratiku, dak mhux Parlament jixraq sistema demokratika u allura naturalment aħna jkollna niġbdu il-konsekwenzi loġiċi kollha ta' dan il-fatt. Aħna lesti nibqgħu nappellaw lilkom ilkoll għall-kalma. Għandna bżonn li f'dal pajjiż mhux nimxu bl-emozzjoni imma nimxu bir-raġuni. Jiena l-appell tiegħi kont simgħuni fil-meeting ngħid il-vot li l-binant il-poplu Malti qed nitolbu mhux għax int nazzjonalist u kont nazzjonalist, mhux għax int laburist u tibqa' tivvota laburist. Jiena rrid il-vot bir-raġuni wara li tħasseb u 51% wara li tħassbu wara li nominaw iż-żewġ programmi tagħhom ivvotaw lilna. Hekk ukoll issa rridu nimxu bl-istess mod, bir-raġuni. Naraw iċ-ċirkostanzi kollha li ninsabu fihom u mill-mument tal-ieħor nirreaġixxu
Nitlobkom kif tlabkom kemm il-darba diġà teħdux inizjattivi intom. Stennew lilna li għabbejtuna intom, li għabbina l-poplu Malti din ir-responsabbiltà kbira. Aħna bis-sinċerità, aħna bl-onestà, aħna bl-imħabba lejn Malta, lesti li naqdu b'mirna. Għal kollox lesti. Meta il-Kummissarju biex jarrestani ma kontx qed niċċajja. U hekk ngħid lill-Gvern, jiena lest għandi dmir lill-114,000 li tawna l-vot ma nittrabihomx. Dawk riedu lilna, riedu programm nazzjonalista. Intom sraqtuha din l-elezzjoni.